Madwar €250,000 se jibqgħu fil-but tal-anzjani. Dan kien kliem is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità attiva Malcolm Paul Ġewżgalja waqt li kien qed iħabbar li s-servizz tat-Telecare se jkun qed jiġi mtejjeb u offrut lill-anzjani ta' aktar minn 80 sena mingħajr ħlas. Waqt konferenza tal-aħbarijiet it-tlieta filgħodu fiċ-Ċentru tal-Anzjanità attiva fil-Ħamrun, wieħed miċ-ċentri moderni u mamrin bl-aħħar teknoloġija, Ġewżgalja tenna li bħalissa s-servizz tat-Telecare igawdu minnu madwar 5,000 anzjan u anzjana. Issa mill-ewwel ta' Ottubru dawk tal-fuq minn 80 sena se jingħaqdu ma' persuni ta' 60 sena jew aktar li jgħixu waħedhom u għandhom il-karta roża jew dik safra valida li diġà qed igawdu minn dan il-benefiċċju b'xejn. Minn barra hekk, is-sistema se tkun kompatibbli mal-kumpaniji kollha li jipprovdu s-servizz tat-telefonija wara negozjati li kien hemm il-Gvern. Bis-sistema tat-Telecare, persuni anzjani jistgħu jagħmlu kuntatt mal-call center li jopera 24 siegħa kuljum biex jiġu assistiti b'mod immedjat u ma jiġu provduti b'apparat tradizzjonali li miegħu jiġi pendent buttuna ta' l-SOS li taqbad sa 100 metru bot mill-apparat, waqt li hemm ukoll varjazzjoni oħra bħat Telecare on the Move li tintuża f'każi ta' persuni bid-demenzja. Bil-buttuna taqbad ukoll ma' qraba li jkunu jafu fejn qegħdin. F'kommenti ma' One News, Stephanie Kent, direttriċi tal-Community Wellbeing, li spjegat it-teknoloġija kollha li fiha s-sistema u għal xiex hija importanti li tali apparat jintuża. Il-Telecare on the Move jaħdem permezz ta' SIM card, allura il-persuna iżommu magħha fil-but jew fejn tixtieqi u tista' toħroġ barra mid-dar. U xorta waħda hemm tracking system biex il-qraba tagħha f'każ li tiġi xi diffikultà forsi biex tirritorna lura d-dar ikunu jafu fejn qiegħda. Hemm diversi vantaġġi oħra ta' Telecare on the Move bħal fall detector, geofencing huma kollha biex jgħinu lill-anzjani jgħixu fil-komunità ħajja attiva. Is-Segretarju Parlamentari Ġewżgalja saħaq kif din l-iskema mhux biss se tkun qed tagħti serħan il-moħħ lill-anzjani imma anke li qrabathom u waqt li ma jqafluhomx ġewwa, b'mod partikolari dawk bid-demenzja. Naħseb li hija xi ħaġa ferm importanti anke għal qraba tal-anzjani tagħna biex naraw li l-qraba wkoll ikollhom serħan il-moħħ li l-anzjani tagħna qegħdin f'ambjent sikur u ambjent tagħhom fejn huma kuntenti u komdi wkoll.